Grazzi lil kull min ensa biex inbniet din id-dar għall-Fgurin kollha. Saħaq dan il-President tal-Għaqda Mużikali u Soċjali Madonna tal-Karmnu fil-Fgura. Dan wara li tlestet is-sede tal-Għaqda, gażin li tul dawn l-aħħar snin baqa' għaddej fil-waqt li jorganizza l-festa għadu nur il-Madonna tal-Karmnu. David Zammit qal li din il-proprjetà hija kompluta u tlestiet bis-saħħa ta' dawk li fil-passat investew fl-Għaqda Karmelitana u issa l-Fgurin jistgħu jgawdu gażin proprjetà tal-istess Għaqda. Dan apparti li spjegalna kif din il-proprjetà inbniet u fi żmien 10 snin issa tinsab kompluta. Il-ħedma bdiet mill-bidu mill-antenati tagħna minn dawk li bdew is-soċjetà, ġifieri xtraw il-post hawnhekk wara li kienu ġoġi xgarax jiġu post ieħor. Xtrajna l-post l-2005 ħallsu l-aħħar pagament biex ġiet tagħna u minn hemm bdew jaħsbu biex il-qudiem dak iż-żmien ninvestu sabiex illum qed ingawdu dak li ħasbu ta' qabilna. Lejl aħħar tal-2015 fil-bidu tal-2016 beda l-proċess biex jaqal gażin, waqal l-gażin fi żmien 9 xhur inbena, u mbagħad beda l-proċess tal-finishing, jiġifieri li niftakar fil-bidu ħsibna mal-ewwel biex għamilna l-lift għax kien li żjed ħaġa importanti, bdejna nużaw il-binja kif inhi, għajna nagħmlu l-festi u anke konċerti għamilna fuq il-konkos u attivitajiet, ovvjament aħna ridna nibqgħu għaddejjin. Intant l-Għaqda Mużikali u Soċjali Madonna tal-Karmnu tal-Fgura sanda wkoll swali kompluti li jilqgħu fihom żgħażagħ anzjani, bandisti u partitarji Fgurin li jistgħu jgawdu s-sede attrazzata b'dak kollu neċessarju. Il-President David Zammit irringrazzja lid-donaturi kollha li għamlu dan il-bini tas-sede possibbli filwaqt li aċċena wkoll għall-Fgurin fejn apparti li jgħinu b'mod finanzjarju u manwali kienu wkoll ta' sostenn morali biex din il-proprjetà tkun kompluta minn kollox. Nirringrazzja lil kull minn b'xi mod kemm b'mod manwali, b'mod finanzjarju, anki kliem ta' kuraġġ. Kliem ta' kuraġġ kien biżżejjed biex inkomplu naħdmu. Nirringrazzja l-poplu tal-Fgura illi dejjem sibnihom warajna. Matthew Polidano għal Net News.